Sa issa kienu 3 deputati nazzjonalisti li kritikaw il-budget. L-argumenti tagħhom kienu kontra l-miżuri mħabbra u li l-kumpens minħabba d-dawl u l-ilma mhux biżżejjed. Kien id-deputat nazzjonalista Jesmond Mugliett l-ewwel li kritika l-budget dakinhar stess li kien ippreżentat meta kien qed jitkellem fuq stazzjon privat. Jixtaqt nara ftit iktar stimulu u mbagħad permezz ta' ċertu miżuri fiskali lill-industrija tal-kostruzzjoni. Il-budget jgħidilna xi ħaġa li għadha ftit vaga li ħajkun hemm xi programm ta' kif jistgħu ikun hemm inċentivi iktar biex isiru programmi ta' riġenerazzjoni fl-irħula tagħna. Però mhijiex miżura propja u ħsieb ta' miżura li qed trid tinħema. Fil-Kunsill Ġenerali wkoll kien hemm kritika oħra mid-Deputat Nazzjonalista Arrigo u Pierre Farrugia. Ma titkellimx, naħseb li hija kelma tqila wisq jiena. Hemm nies li qisu huma biss jeżistu għal xi bord. Possibbli m'hawnx nies oħrajn li jistgħu jservu wkoll. Naf mistaqsa iżda qatt ma ħa risposta. Nieħdu l-kumpens lill-familji minħabba it-tariffi tad-dawl u l-ilma. Forma ta' rikonoxximent għat-tnaqqis tal-carbon footprint tal-familja. Aktar għajnuna fejn hemm aktar tfal tagħmel ħafna sens. Iżda għall-familja medja ta' 4, 130 euro f'sena la huma biżżejjed għall-fqir, fil-waqt li l-bqija naħseb ngħaddu mingħajrhom. Waqt laqgħa tal-grupp parlamentari qabel il-budget id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo wkoll kritika kif se jiżdiedu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma li huma l-akbar pis li qed jitfa' l-Gvern fuq il-familji u n-negozji. Fost id-deputati wkoll hemm min qed jikkritika internament lill-Prim Ministru tal qed iħalli inċertezza takkumula minħabba li mhux jiddikjara kemm se jolew il-kontijiet.